Il-politika ta' pajjiżna għandha tkun dwar in-nies, dwar il-ħtiġijiet taż-żgħażagħ, tal-familji u dwar il-futur tagħna. Dan kien il-messaġġ li twassal miż-żewġ kelliema Michael Psajla De Bono u Gabriella Farrugia li kienu qed jindirizzaw il-folla sabiħa li jinġabret għal mass meeting fil-Mosta, fejn Michael Psajla De Bono insista li iż-żgħażagħ għandhom il-qawwa jbidlu d-direzzjoni ta' Malta. Huwa tkellem dwar viżjoni fit-tul u kontra l-politika ta' quick fixes. Sostna li l-Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg qed joffri futuri bbażat fuq opportunitajiet u kwalità ta' ħajja aħjar, filwaqt li kritika lil gvern Laburista minħabba nuqqasijiet fil-housing, it-traffiku, l-ambjent u s-saħħa. Il-Labor joffrilna l-vouchers, il-Partit Nazzjonalista joffrilna l-ġejjieni. Il-Labor jipprova jixtrina bil-flus qabel l-elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista joffrilna tama li nistgħu nsiru sidien ta' darna. Aħna mhux xi ċekk kultant meta l-gvern ikollu xi kriżi jew meta tasal xi elezzjoni rridu, aħna rridu politiċi li kapaċi jaħsbu għalina minn issa sa ma nikbru u nixjieħu. Min-naħa tagħha Gabriella Farrugia qalet li l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali m'għadux lussu iżda neċessità, filwaqt li sostniet li ħafna familji Maltin qed jgħixu taħt pressjoni kbira u b'nuqqas ta' ħin mal-eżiż tagħhom. Waqt id-diskors tagħha hija enfasizzat kif il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg qed jipproponi miżuri konkreti favur il-familji. Fosthom l-estensjoni tal-maternity leave għal 6 xhur bl-aħlas, iż-żieda fil-paternity leave, aktar parental leave, flessibilità fuq il-post tax-xogħol u aktar għajnuna għan-nanniet u l-ħaddiema self-employed. Ix-xogħol għandu jagħti dinjità u opportunità. Imma l-ħajja ma tistax issir xogħol biss. Għax x'iswa s-suċċess ekonomiku jekk il-ġenituri bilkemm għandhom ċans jaraw il-wliedhom imqajmin? X'iswa l-progress jekk il-familji qed jgħixu emozzjonalment eżawriti? U huwa proprju għalhekk li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma importanti. Gabriella Farrugia qalet li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma investiment dirett fil-kwalità tal-ħajja u fis-saħħa tal-familji.